Brillanti Dance. Kull nhar ta' ġimgħa fit-8:30 dejjem fuq One. F'aġġornament ekonomiku għax-xahar ta' frar, il-Bank Ċentrali ta' Malta innota li s-sentiment ekonomiku ta' pajjiżna f'Jannar tela meta mqabbel max-xahar ta' qabel. Dan is-sentiment kien ukoll ogħla mill-medja storika tiegħu. Il-Bank Ċentrali għal dan meta silet mill-istħarriġ tal-Kummissjoni Ewropea dwar il-fiduċja. Din il-ħarsa mill-Bank Ċentrali ta' Malta ġiet propju jum wara li l-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika ikkonferma li l-ekonomija ta' pajjiżna fl-2022 kibret bi kważi 7%, tkabbir li ammonta għal kważi biljun euro. Intant ġie nnotat ukoll tnaqqis f'Jannar fl-indikatur ta' inċertezza tal-Kummissjoni Ewropea għal Malta. Dan ifisser livell aktar baxx ta' inċertezza primarjament fis-settur tal-bejħ bl-imnut u fl-industrija. Tnaqqis żgħir ġie reġistrat fis-setturi tal-kostruzzjoni u s-servizzi, min-naħa l-oħra l-inċertezza fost il-konsumaturi telet bi ftit. Fl-istqarrija tiegħu il-Bank Ċentrali ta' Malta qal ukoll li fl-indiċi tal-bank dwar il-kundizzjonijiet tan-negozju hemm indikat li f'Jannar tkabbir annwali fl-attività kummerċjali ukoll kien f'livell ogħla mill-medja storika, medja stmata sa minn Jannar tas-sena 2000. Intant fix-xahar ta' Diċembru ir-rata tal-qatt baqgħet l-istess bħal fix-xahar ta' qabel, iġifieri 3.2%. Dwar ir-rata annwali tal-inflazzjoni li hija bbażata fuq l-indiċi armonizzat tal-prezzijiet għall konsumaturi, il-Bank Ċentrali nnota tnaqqis ta' 0.5%, dan kif minn 7.3% f'Diċembru tal-2022 dan naqas għal 6.8% f'Jannar. Fl-inflazzjoni bbażata fuq l-indiċi tal-prezzijiet bl-imnut RPI niżlet ukoll f'Jannar din kienet f'livell ta' 6.9%, iġifieri tnaqqis minn 7.4% f'Diċembru. F'Diċembru kompla jiżdied ukoll tkabbir annwali fid-depożiti tar-residenti hawn ġie nnotat tkabbir ta' 4%.